Il-Union tal-Edukaturi Professjonisti l-UPE ordnat tilwima industrijali wara li qatt ta' għalliema għadhom ma natawx informazzjoni f'liema skola jew sena se jkunu qegħdin jgħallmu. L-azzjoni sejħet għal dik li ġiet deskritta bħala negliġenza min-naħa tal-Ministru tal-Edukazzjoni meta fadal biss ftit sigħat għal uħud biex jibdew is-sena skolastika. Il-UP qalet li nuqqas ta' informazzjoni qed titfa' pressjoni kbira fuq l-għalliema u l-edukaturi u turi nuqqas ta' serjetà u l-mod kif qed ikunu stmati dawk li jaħdmu fis-settur edukattiv. Din is-sitwazzjoni reġgħet tefet pressjoni fuq il-Ministru Justin Caruana li qed tkun ikkritikata għan nuqqas kbir ta' pjanar u nuqqas ta' ħila fit-tmexxija. Intant matul il-jum tas-Sibt, jiġifieri jumejn biss qabel mistennija jidħlu lura fl-iskejjel, xi għalliema kienu informati fejn mistennija jirrappurtaw għax-xogħol. Għalliema li tkellmu ma' Net News esprimew rabja u tħassib għal mod kif qed jiġu trattati. Uħud li supposti għalmu suġġetti bħal mużika, l-arti u drama biex insemmu biss ftit reġgħu tpoġġew fi klassijiet tal-primarja għat-tieni sena konsekutiva. Huma esprimew ir-rabja tagħhom għal fatt li d-Dipartiment tal-Edukazzjoni lanqas biss kellu d-deċenza li għall-anqas iħallihom fl-istess year group tas-sena ta' qabel biex issa dawn għandhom ftit jiem biss ċans biex jippreparaw ix-xogħol tal-year group il-ġdid qabel jidħlu tfal nhar l-erbgħa. Imbiknin huma qalu li din l-attitudni ma xejn li f'nuqqas ta' rispett mill-awtoritajiet u li dan in-nuqqas totali ta' pjanar mill-awtoritajiet mhuwiex aċċettabbli.